Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Ir-rappreżentant Għoli tal-Unjoni Ewropea għall-Affarijiet Barranin u l-Politika tas-Sigurtà Josep Borrell faħħar lil Malta għal mod kif qed tmexxi l-Presidenza tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti f'dan iż-żmien diffiċli. F'kitba fuq Twitter, Borrell qal li flimkien l-Unjoni Ewropea u l-Istati Membri tagħha se jkomplu jaħdmu biex jiddefendu il-prinċipji u l-valuri tan-Nazzjonijiet Uniti, dawk tal-paċi u s-sigurtà fid-dinja. Borrell għadda dan il-kumment wara l-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti bħalissa ippresedut minn Malta iddiskuta l-kooperazzjoni tan-Nazzjonijiet Uniti u tal-Unjoni Ewropea fost l-oħrajn. Waqt din id-diskussjoni, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg sostna li Malta impenjata li tkompli taħdem biex tippromovi l-importanza l-paċi u d-dialogu madwar id-dinja. Il-Ministru Ian Borg saħaq li l-prinċipji tan-Nazzjonijiet Uniti u l-valuri tal-Unjoni Ewropea huma komplementari u għandhom ikomplu jissaħħu. Għal ukoll relazzjonijiet bejn it-tnejn għandhom jissaħħu b'mod partikolari fl-oqsma ta' drittijiet tal-bniedem, is-saltna ta' dritt u l-proċessi ta' soluzzjonijiet paċifiċi għat-tilwim. Il-Ministru Borg ikkummenta dwar il-laqgħa bilaterali li kellu ma' rappreżentant Għoli tal-Unjoni Ewropea Josep Borrell. Illum tajtu rendikont tal-ħidma li qed tagħmel il-Presidenza Maltija u informani fuq il-prioritajiet tal-Unjoni Ewropea u eventwalment imxejna għal Kunsill tas-Sigurtà fejn hemmhekk huwa għarraf informa lill-Kunsill bil-ħidma bil-kooperazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u n-Nazzjonijiet Magħquda. Intant fl-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti, 141 pajjiż membru tan-Nazzjonijiet Uniti ivvutaw favur riżoluzzjoni tal-paċi imresqa mill-Ukrajna bilan li Russja twaqqaf l-invażjoni fl-Art Ukrena. Dan ifisser madwar 2/3 tal-pajjiżi tan-Nazzjonijiet Uniti. Din il-mozzjoni ġiet imresqa mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ukren Dmytro Kuleba.